rċevejt messaġġ. Merħba, il-ħin huwa l-5 ta' wara nofsinhar. U min issa jibda l-kamp politiku. Il-ħin għaddej, għad it-tislijiet tiegħek. Tirtasal sa' 6 jew qabel. Il-ħin huwa imperattiv. U għandu konsegwenzi. Jista' jkun minħaw biex nasal fis-sitta. Let's get started. Ħammur nibbakkejn. Bye bye. Ciao. Bye. I love you. Min jaf xinu ġi għalina, Tlaqna. Ħattu. Hello. Alexa Ġussaliba, 36 sena, u ngħix is-Siġġiewi. Taf is-sajjar? Realizzajt kemm ma nafx insajjar, meta nkun barra minn Malta u allura tispiċċa tikol ħafna minn barra, napprezza ħafna lin-nies u l-lealtà. Tibda l-avventura. Ċavetta Mari, ħabbata. Isna we are on the watch, being watched il-ħin kollu naħseb. Marija Saravella Gaffa għandet 28 sena u mill-Gudja. Falur huma l-imħabba li nifhem u li nader. Ejja, ġew kozzi jew barra. Mhux ħadd uża s-seta, għax jistiet oħroġ minni. Isni għandu l-ġebel ġol bagalja, kemm il-żarbun ġibt. Klodessa bela baldakkino, 51 mill-Rendi. L-isbaħ post Malta. Il-Rendi, għandix dubju. Introvert imma kulħadd jaħsibni estroverta. Kmini jew tard. Normalment inkun tard. Nħobb nitħaq, nħobb in-nies bubbly, nħobb nagħmel ħafna ħbieb, iktar ma jkolli ħbieb iktar inkun ferħana. Allora intom tasbu lek ħanitilha 1, 2, 3. Daniela Tart, 31 minn San Ġwan, konsent kullim tarfa noqgħod il-Kalkara. Naħseb jiena bniedem sensittiv ħafna u qed tiġi tan-nies ta' madwari. Jesmond Marshall, 58, noqgħod taslima imma jiena impropja mir-raħal ġdid. Mużika u annimali, speċjalment il-qtatis. Ħassa jew burger? Burger, definittivament. Jekk ngħid li senejnek żgur mhux forsi, u ngħin il-kulħadd. Jesmond Bonello, 52, u mill-Birgu. Ħassa jew burger? Le burger. Inti tkun dejjem hemm ma' ħaddieħor dak l-ikbar valur jista' jkollok. Inħobb nisma' lill-persuna, nħobb nkun hemmhekk għall-persuna. Kemm lek nafu kif ukoll lek ma nafux. Marshall tinqala. Diġà għamilt il-ħsara, Claudette. Le ma mitx sara ta'. Ħannara. Ma kienet hawn ġitni l-kurzita għax. Aw xalijiet tat-tarzna. Ara minn għandna Sur Steve, ejja ħin, għandna fuq isfel. Kif? Steve Ellul, 38 sena, miż-Żejtun. Ejt xi ħaġa b'kull lingwa. Buongiorno, my name is Steve, imma kemm sabiħa l-lingwa Maltija. Kmini jew tard? Dejjem tard. Jien naħseb illi xi ħaġa li għandi hija l-paċenzja. Għandi kurzita jekk hux ħajkun hawn xi ħadd li qed jgħidilna xi ħaġa ħan nisimgħu vojt. Aħna biss qegħdin hawn ġew. Għamlu Naġirja għada. Jien intom iġru għamlu li tridu. Jien irid iwassal sa 8 ta' Ġunju mhux b'xi attakk tal-qalb. Aħna hawnhekk ħankunu ġifieri. Aksu ġuħ. Jien insajjar, m'għandix problema nsajjar. Aħna niklu m'għandek. Jien insajjar sappa, Mela nagħmel xi jumej bil-qiegħda. Lejn Claudette f'Ġessan Karita. Kalkara. Kif wasaltu kollha qabli? Sinjal li jint kont tagħmel dor to dor u aħna ma konniex. Clint ta' Zoppar di Flores, għandi 43 sena u minn Bormla. Naħseb estroverta meta nkun ma' nies. Tara l-futur jew tbiddel il-passat? Naħseb inħares il-qoddim il-futur. Nagħti każ ħafna ta' nies li huma vulnerabbli u qas ix-xurt jagħti minna. Tlet xibsiet ħadd u x'kemmdejt nieħdilha żgħira bitħares li blikra hekk. Għax kellha chicken nuggets insoltu tħalli, d-darba ma ħallitomx belatom. Kelli tikkażira trid mal-mara morna nagħtu xi ħaġa flimkienek. Jien wassalta dal-għodu fis-sabata fil-għodu x-xogħol qas rajta. Intom rajtu għal-fitu tal-janna. Jilla qiegħda fl-għoli qasek titla' li xahari mhux se nħares l-isfel. Le, nasal biex nħares. Ma qas jekk titla' li xahari.
mill-ġdid. Gowdżow ċenil, wasal sieħbi. Thomas Bajada 29 sena Michelin Għawdex. Talenti moħbija. Inkanta fix-xawer. Passjonijiet. Niddefendi dak li nemmen fih. Għandek laqam. Le, ma donnu ġej lawċi. ċab ċejpa, wasanna kolla. Insemmilkom bib, u merħba għal-kamp politiku. Bħalma tistaw tinnutaw kulħadd għandu tiġa numru allokat. Le, tinkwetawx, dak il-numru mhux kemm ġibtu voti, imma numru li ser ikun sinifikanti għal deċiżjonijiet li tridu tieħdu dal-waqt. Imma qabel trix nibdew bi ftit regoli marbuta mal-kamp. Mobiles, laptops u kwalinkwe oġġetti diġitali oħra li tistgħu tikkomunikaw mad-dinja ta' barra bihom, tridu tagħtuhom lilna meta ngħidulkom aħna billi tiddepożitawhom fil-qoffa li hemm fuq il-mejda. Jista' jkun li aktar tard, jekk jidrilna li jkun ġust, intuhomkom lura għax il-bambin biss jaf kemm il-telefonati u messaġġi pendenti ser ikolkom. Dawk huma regoli, xejn aktar, sempliċi hux. Ħanispjegalkom issa fejn ġejtu innumerati kif wasaltu. Il-numru li għandkom jindika f'liema sekwenza wasaltu fil-kamp wara li rċivejtu il-messaġġ bl-istruzzjonijiet. Jiġifieri, jekk dawk li ma ġewx fil-ħin qed jaħsbu li ħanalqu għajnejna, sejrin żball. L-aħħar 4 parteċipanti li daħlu fil-kamra, jiġifieri min għandu il-numru 6, 7, 8 u 9, Team A, ser ikunu responsabbli biex jippreparaw il-kolazzjon ta' għada s-sibt għal kulħadd. Fil-waqt li min wasal it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames, Team B, iridu jippreparaw il-kolazzjon ta' nhar il-ħadd. U min wasal l-ewwel? Barra l-prosett tagħna, inti għandek l-inkariku li tikteb il-lista tax-xirja ta' x'tixtiequ għall-kolazzjon ta' kulħadd filgħodu. Kun ċert li tinkludi kafè, te, zokkor u ħalib, jekk dejjem triduhom. Għandek budget ta' €9 u ma tistax taqbżu. Meta immorru nixtru se nagħtu priorità skont kif ikunu miktubin fil-lista. Jekk il-budget ta' €9 ma jservix, tal-aħħar fil-lista jibqa' barra. Insomma, fidejkom biex tiftehmu xi tridu. Bil-ħaq, għandkom 5 minuti eżatt biex tagħmlu dan kollu. U l-ħin jitlaq issa. Inti x'inhu fil-ħodu? Mela, kafè jedu kulħadd dik l-aktar essenzjali. Ħalib u zokkor, lactose, toast kulħadd jieħu. Ma jien għandi bżonn cucumber u green apples. Mela, ħobs normali, ħobs celiac, laptops. Isma' iktar affarijiet x'fadlilna. Tadam. Tadam, Banana ħanħallija fl. Tadam mikteb ħafna, Fadal l-aħħar 30 sekonda. Kollox irid ikun fil-qoffa fuq il-mejda, il-laptops kollha, il-mobiles u l-lista tax-xirja qabel jiskad il-ħin. U ħobsa milta xi sema fil-qoffa il-qoffa fejn? Mhux fil-qoffa. Proset, mela il-borma kurdata tal-anqas għal-kolazzjon u grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom biex tajtuna l-mobiles. Avolja rajt ħafna minnkom jiddarsu. Nassumi li notajtu li l-kmamar tas-sodda għadhom is-siġillati. Taf kemm huma komdi s-sodotux. Ħasra li mhux kulħadd jista' jorqod fuqhom. Għax fil-verità m'għandniex sodda l kulħadd. Hawnhekk hawn 8 sodot. Kollha kemm intom tridu tiddeċiedu min ser jorqod fuq is-sufan. Kollha kemm intom tridu tivvutaw għal persuna li għandha torqod fuq is-sufan il-lejla u persuna oħra għal għada fil-għaxija. Sakemm ma jidrilkom xi tridu tażlu l-istess persuna għaż-żewġ tiljieli, ħadd ma jista' jipproponi lilu nnifsu. Il-persuna tintażel biss vot. Għandkom 3 minuti biex tiddiskutu għaliex għandu jkun wieħed u mhux ieħor. U wara tivvutaw. Tlaqna. Jien ma rridx noqgħod fuq is-sufan xi noqgħod fuq is-sodda. Jien ma rridx noqgħod fuq is-sufan għaliex il-mobile idoq fit-3:30. Ma rridx noqgħod fuq is-sufan għax ma rridx inqum buġiq dari fil-ħodu.
Il-laxqa tiegħi norqod fuq is-sodda peress li nħobb nitratta bil-frix. Jiena ħanejdlek, jiena m'għandix problema norqod fis-sodda, imma nispera li mbagħad min ikun hawnhekk li qed hawnhekk ma joqgħodx igerger għax jiena fl-erba' ta' filgħodu noqgħod indur. Jiena nsejja norqod, jien sejja norqod fuq is-subaħ ħass norqod żgur. Jiena qas norqod fis-sodda, norqod fis-subaħ. €10 breakfast nitma l-lukanda ta' Bit minn voti il-lejla jorqod fuq is-sufan Jasmine Marshall. Tħobbuni, B'6 voti għada torqod fuq is-sufan Claudette. ċadda ħabija. Xaħat jiġi jennej? Ġili Mur fis-salott waqra dan il-messaġġ lil kulħadd. Għandna messaġġ. Fil-kċina għandkom dak kollu li se tiġu bżonn biex tarmaw il-mejda l-ikel tal-lejla. Għandkom ukoll biex iżżejnu tiddekoraw dan il-post kif ukoll dak kollu neċessarju għal min se jorqod fuq is-sufan. Għandkom 30 minuta biex kollox ikun lest qabel inservukom l-ikla fit-8. Iddeċidu bejnietkom min se jagħmel xiex. Għaw, blakka! ġejna jagħmel il-mejda. Formalitajiet. Itfa' hemmhekk di, sabiħa di. Le, dak Il-ġudizzju fuq id-dekor. Proset tal-mejda imma fija wisq xamat. L-affarijiet l-oħra li batnilkom biex tiddekoraw mhumiex qegħdin jiddekoraw il-post b'gost. Ftehmu bejnietkom kif se tilħqu l-ogħla livell ta' dekorazzjoni fil-ħin li fadal. Ismani, it-tapit taħt il-mejda naħseb kellu jiġi. Rasi. Il-mejda approvata. Proset. Id-dekorazzjonijiet huma approvati. Naħseb naqa the calm before the storm. Naħseb ħajkun weekend sabiħ li għal-kem nafu naqali xulxin, eccetera. Naħseb xaġa sabiħa illi nsiru nafu personali aktar xulxin. Ġiviri, I'm looking forward, naħseb kif inu kulħadd, aktar relax minn dal-ġem kollu li kellna. Ġiviri, ħat iswiena tajjeb, likla tajba u minn għar teknoloġija. U minn esperjenzi jien 14 sena, jien forsi iktar riċenti, ma kenniex l-opportunità. Eżatt, li ma kenniex, saħna l-aħħar elezzjoni ma kenniex. Jiena nista' ngħid ħaġa oħra, issa kif inħossa jiena, issa jista' jkun li minn wara minix qed nara, imma jiena qed nara the team. Dal-aktar tim maqut li qatt kien hawn fil-kampanja elettorali tal-Parlament Ewropew. Ġifieri qatt ma Bring it on, jiena nista' ngħid.
Ejja namlu din, min jitla jrid jerġa' jħallasa din il-kla. Tajjeb. Ejja. All for one for all. Ejja. Bring it on. Ma jinżu għandi d-daret, ġiex aquariums. Ġiex teqtates. Xadina għandi. Tifla ta' sentej. Min ħajaħsel il-platti? Alex u Steve. Min jissekonda? Finni, aħna m'għandniex problema. Aħna ma nix nivvotaw. Mela ħslhom intom. Daqsek, la. Thank you. Jina fil-kas naħsilhom ukoll jiena għadata. Alex u Steve, tistgħu tmorru taħslu l-platti. Yes. l-istruzzjonzi. Waħda. Mela. Imma rridu ktar għandna. Dawn irġu nizluħ mistajn. Għu nitfuq fuq waħda. Tistaw. Jow fuq nejn. Ta' kemm nuħeb ġol frik. Ma tantx ħadd. Dawk għal ġol frik. Li teħdu ħadu. Iwa, daw ma narmux. Waslu l-mowbajl, l-arloċ. Ġejn. Waslu. X'waslu? Waslu l-mowbajl sa. Għala. Uħallu għom bla mobiles. Ara, Isa, kif proset. Għadna Klin ta' tzappar di flores. Ruħ, le jina fl-qiet tajjeb. Dik l-importanti. Jien ċempel il-maraw daqsek. Le jina l-importanti li rej kun sew. Ija jistaw jaqbdu l-mobile u jitfaw il-bahar. Mela tijak kienet. I'm actually enjoying it, imna l-ħadunna l-mobiles. Għax striħajt. Dat tifel? Ejja. Li l-ek iġba. Di waħda mill-iktar affarijiet li hija l-qalbi qalb li għamlet li t-tifla fil-karriera tiegħi għatta ħafna ħin il-bot mit-tifla u allura nieħu xi ħaġa mhux ritratt imma xi ħaġa li tkun għamlet għax inħoss il-preżenza tat-tifla. Dan iċ-ċurketta ju l-raġel speċjali ħafna. Din il-ġeżirana hija rigal tal-gradwazzjoni u kien punt vera importanti f'ħajti meta sirt avukat u ġibt medalja li ħatta meta għamilt indina spinola l-aħħar u speċjali għaliex il-ġiri dejjem kien xi ħaġa xtaqt nagħmel fajti u din is-sena nexxi li nagħmilha. Dan il-ritratt qiegħed mal-kumplament tar-ritratti tal-familja, il-Partit Laburista kien għadu jibqa' l-familja tiegħi. Daw is-setta cufflinks. Illum il-ġurnata kulħadd jara nebihom, jaħsbu li qed nilbishom għall-elezzjoni. Fil-verità, jiena patriot, ġieni nħobb il-pajjiżi. Daw lajthom fl-2017 meta gradwajt avukat, għalija jfissru ħafna bqajt nilbishom, illum il-ġurnata nilbishom aktar minn qatt qabel. Dan huwa arloġġ kienet tatul il-mara l-ewwel present. Dak kien miegħi meta żżewwiġt, meta spiċċajt mix-xogħol, meta twilet it-tifel, rajt il-ħin fuqu. U meta sirt missier, naturalment ma naħseb li jista' jkollok xi ħaġa iktar eżes mill-uliet. L-ikbar ħaġa li għandi għal qalbi il-familja. Diġibta għax il-fat li ħallina missieri ħalli li vojt kbir fija. Sibt l-iktar persona li qatt tatni rispett. U da ma naqlawx minn lejja, la baħar l-ebda ċirkustanzi. Dan huwa wieħed mill-ġugarelli li tieħu pjaċir tilab Franceska, l-żgħira, Xadina żgħira ta' sentejn. Din hija xi ħaġa li għamlet il-kbira, 6 snin, artista Aurora u l-powerhouse tal-familja Marisjen. Il-persuna li qiegħda tissapporti għani f'dan kollu. Għandi l-arloġġ ta' missieri għal-marda li kellu bil-kanċer naħseb huwa sentimentali għalija. Hawnhekk għandi l-kuruna tal-nanna tiegħi li rabbietni. Hawnhekk għandi dejjem ir-rejm jgħid. Kont ġejt aggredit ġewwa Brussell, kienu qataw li d-domna minn mal-katina, tista' dejjem terġa' taqqada u xorta waħda tkun b'saħħitha. Din li ring illi ma fiha xejn ħażin li tkun int min inti, tielet oġġett sentimentali hija ommi.
imma ommi ovvjament ma stajx inġibha miegħi. Ġib ħanħodlok miegħi. Imma aħna rdomu kolazzjoni għada. Danu l-aħħar messaġġ tagħna. Organizzaw irwieħkom. Ix-xirja. Wara li tkunu organizzajtu kollox, tistgħu tmorru torqdu. Għada fis-6:45 ta' filgħodu tridu tinġabru kollha fis-salott. Fis-6:45? M'għandniex alarm. Fis-7:15 għandkom l-ewwel mistieden. Il-lejl tajjeb. Ejdu li ftit jien kif ħaqhom. X'kien l-aħħar item għal nisil? Cereal bars, ġifieri naħseb kollox. Proset, yes! Ejja, kafe! Lights out 5 minuti oħra. Min irid kafe darba ħanajt. Għamilli naqra li Ma? YouTube food night. U issa? Mux titfaw Minkejja li tfejna d-dawl, ma tantx taw kasna. Kunu lesti għall-isport. Il-ġurnata ħanibdewa bi ftit X'valuri u prinċipji beħsibek tħaddan? Għandna bżonn naraw iktar il-ħaddiem xini. Il-problema kważi llum il-ġurnati hija mitigata. Ħana nitkellem issa bħala mara wkoll. Inti mhux li tgħid isma' ma naqbilx. Ir-realtajiet ta' pajjiżna huma differenti mir-realtajiet ta' pajjiżi oħra. Dan is-settur huwa settur li jista' jikber. Ħadd tkun revoluzzjoni, jiena ngħid pożittiva. Naħseb il-prioritajiet tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu qegħdin hemmhekk. X'ħajkun ir-riżultat?